L-ewwel staġun tas-serje Very Modern Odyssey inġibet f'Malta bl-attur Richard E. Grant jirrakkonta kif ħafna jaħsbu li Omeru, l-awtur ta' The Odyssey, kellu f'moħħu l-gżiritna meta jsemmi ġenna mmexxija minn Alla mara. B'xejni ta' bajt Maltin fl-isfond, l-attur jirrakkonta kif wara 10 snin jiġġieled ma' soldati Griegi kontra Trojja, Odysseus jibda l-vjaġġ lura lejn daru, imma l-bastiment jintlaqat minn maltempata u jispiċċa fuq gżira ma' Kalipso fejn għex għasel snin. Mill-Baħar Malti l-episodju għaddi l-Port il-Kbir, fejn l-attur idur fuq dajsa tradizzjonali Maltija u jiddeskrivi xenarju bħala straordinarju. L-episodju jissokta fil-barrakka ta' fuq u jtaħarsa lejn is-salut li jingħata bil-kanun f'ċertu ħiniet tal-ġurnata. Imbagħad jitarraq fit-toroq tal-Belt lejn il-Konkatedral ta' San Ġwan, bl-attur jiddeskrivih kapolavur. Impressjona ruħu l-aktar bil-pittura tal-qtuħ tar-Ras ta' San Ġwan, xogħol l-artist Caravaggio. Minn Malta l-artu li rħila lejn Għawdex u l-art ta' Kalipso, fejn matul is-snin jingħad li seta' kien dan l-ar fir-Ramla l-Ħamra fi ħsieb Omeru meta kiteb dwar il-waqfa ta' Odysseus minħabba li l-Maltem kissirlu l-bastiment. L-episodju jissokta fil-ġgantija, bl-attur jgħid li kien ilu snin jixtieq li jżuru, bir-rakkonti semmi kif dan it-tempju li huwa 1000 sena eqdem il-piramidi tal-Eġittu kienu jsiru sagrifiċċji tal-annimali għall-allat. Anke l-gastronomija Maltija spiċċat fuq din is-serja. L-attur żar restorant fl-Imdina fejn iduq u anki prova jsajjar ħuta. L-aħħar xenarju Malti jkun f'lokanda fil-Furjana, bl-attur jagħmel referenza żjarat li kienet tagħmel fih Reġina Elizabetta II u żewġha l-Prinċep Filippo Duka ta' Edinburgh. Apparti Malta, s-serja nġibdet ukoll fl-Italja, Tunezija, l-Greċja u t-Turkija. Is-serja tellet b'kollaborazzjoni mal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. Fi stqarrija, iċ-ċermen tal-MTA Charles Manjon u l-kap eżekuttiv tal-MTA Carlo Micallef ġew kwotati jgħidu li l-fatt li Malta tissemma b'mod prominenti f'serje bħal din issaħħaħ il-viżibilità ta' Malta fix-xena internazzjonali.